L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ppubblika l-konklużjonijiet prinċipali tal-inkjesta li kien qed jagħmel il-Maġistrat Aaron Buġejja. Fil-konklużjoni jingħad li ma nstabx li l-isma fil-kumpanija Igrant kienu jappartjenu lil Michel Muscat jew li kienu rikonduċibbli lilha jew lil żewġha l-Prim Ministru Joseph Muscat jew lil membri tal-familja tagħhom. L-inkjesta tajt ukoll li mill-provi miġbura kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta, eżaminati anke minn esperti tekniċi u mill-maġistrati inkwirenti, lanqas ma nstab li Joseph Muscat, Michel Muscat, Keith Kembry, Konrad Mizzi jew John Dalli setgħu kienu involuti f'korruzzjoni jew ħasil ta' flus jew transazzjonijiet finanzjarji suspetti provenjenti minn kontijiet ta' politically exposed persons mill-Azerbajġan tramite xi kontijiet bankarji fil-Pilatus Bank. L-inkjesta tagħmel referenza wkoll għal numru ta' artikli li nkitbu minn Defni Caruana Galizja fosthom artiklu dwar Declarations of Trust ġo sejf f'Pilatus Bank u artiklu ieħor dwar $1 miljun Amerikani li allegatament għaddew mill-Azerbajġan għal kumpanija Igrant. Dwar dan Aaron Buġejja qal fl-inkjesta illi ma nstabx li seħħew atti ta' korruzzjoni jew ħasil ta' flus skont kif allegat f'dawn l-artikli. Sa dan it-tant f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja l-Prim Ministru Joseph Muscat qal li jingħata l-parir biex ma tiġix ippubblikata l-inkjesta kollha minħabba xi dettalji sensittivi u personali ta' nies intervistati. Madankollu qed jieħu pariri biex ikun jista' jippubblika l-inkjesta fl-intir tagħha.